وين كاميليري وفلم كل محبب تي اي بيتر بورج رجنا بلدي بشن قطف تتهم محبب ورين في الشينة الانترتينمنت في مالتا ونراو كيف قطف الجورنة تتحهم بلا حد ديما بروفيسيونالي في دين الاندوستريا كل جمعة نلتقاو مع ارتستي اللي بالي وبال وين عندهم باسيوني كبيرة عالشغل تاعهم هنعملو دان باش نسبراو الارتستي تاعدا ونروهم لكاريرا في دين الاندوستريا تستا تكون بوسيبلي A day in the life Jena Daniel Cauchi, għandi 35 sena, mużiċist. Jena bħala mużiċist bdejt ta' pjuttost żgħira, id-dar aħna familja pjuttost mużikali, missieri, ommi, allora dar dejjem kellna ammont ta' strumenti. Issa, l-ewwel bdejt il-pjanu, għamilt snin nistudja l-pjanu, u mbagħad bil-mod il-mod li bdejt indoqq id-drums u l-perkussjoni. Għamilt ħafna affarijiet meta kont żgħar fil-mużika, jiġifieri minn daqqejt l-organi fil-knisja, għal daqqejt mal-banet, għal daqqejt il-pjanu f'affarijiet differenti. Sakken fl-aħħar ovvjament u mbagħad bdejt nistudja kif suppost u issa llum il-ġurnata professjoni tiegħi. Wara kors wara li għamilt il-kors l-Università ta' Malta ddeċidejt li mmur l-Italja biex inkompli nistudja fuq il-mużika. Waħda mir-raġunijiet kienet prinċipalment li ma stajtx nipperfezzjona fuq l-istrumenti tal-perkussjoni. Għal daqstant, qabel fi żmien qabel jiġri kont kemm student università anke qabel inkont naħdem part-time mal-orkestra u kienu jiġu diversi mużiċisti Malta. Darba minnhom ġew dal-grupp Taljani, speċi avviċinawni u rew interess ukoll li urewni li għandi forsi xi tomont ta' potenzjal u tlajt ruma biex nistudja magħhom. Kif konta dejb li studi hemmhekk ħarġet ebkoll għal perkussjonista mal-orkestra, għamilt l-audition u ntażilt, imbagħad inżilt lura u għajt naħdem mal-orkestra. Tul is-snin apparti jiġifieri l-perkussjoni konna nagħmel proġetti differenti, jiġifieri kemm fil-mużika u anke aktar soċjali. Kif sirt kantant? Mela, meta kont żgħir ommi tgħid li anke kienet toħod nil-qudisa kont inkanta sewwa. U dejjem kont nur interess ġifieri kont f'korijiet differenti niftakarni ġifieri anke ta' kont żgħir kont imur il-kor ta' San Juan inkanta fil-Knisja. Però qatt ma kont nara bħala xi ħaġa li nista' noħodha daqshekk iktar il-qudiem kont nagħmilha fi grupp u nofi xi nagħmilha b'dan il-mod. Indimita ma qatt il-Big Band Brothers. U għal-bidu jena kont indoq id-drums u darba kultant inganta xi waħda fuq id-drums. Però ma tirrealizzajna u mhux irrealizzajna biss, issa ġrat awtomatika l-ħaġa, jiġifieri isu l-kant kultant jieħu kemm xi iktar priorità, allura rridu nimur fuq quddiem ta' setup, spiċċajtna għandna allura sallum isni qed nagħmilhom it-tnejn bl-istess mod. Ara lija ma nikklassifikax il-pożizzjoni ġol ebda tip ta' setup, jiġifieri sew hekk huwa l-orkestra, sew hekk huwa ġo band, kwalunkwe ħaġa, jiġifieri għalija kull membru importanti qed ngħid b'dan il-mod mhux biex qisu għax bil-kantant u drummer jew dak illi fl-orkestra da' kolb wieħed ta' triangle hemm differenza, għalija onestament naħseb illi huma kollha gwali tant illi nagħmilhom it-tnejn u għadni nagħmilhom it-tnejn. U nuri l-istess tip ta' entuzjazmu meta nagħmilhom it-tnejn ukoll, jiġifieri meta għandek quddiem għandek ċertu attenzjoni, forsi għandek ċertu responsabilità ta' focus min-naħa tal-udjenza, meta qiegħed wara għandek id-differenza, m'għandekx dik it-tip ta' forsi limelight, però għandek diffikultajiet differenti, jiġifieri waħda ma taħdimx mingħajr l-oħra. Jiena kif qed issemmi inti l-esperjenza żewġ estremi, minn quddiem net kważi u anke ġol orkestra wara net tas-setup. Ara li personali ma tantx għamlet daqshekk differenza nkunx fuq wara jew fuq quddiem. Għalkemm anke għal snin twal jiġifieri jiena fuq livell soċjali kont pjuttost persuna mistħi, ma qishekk anke l-professjoni u r-realtà ta' dat tip ta' xogħol bil-forsi ġalek li tiltaqa' ma' ħafna nies u trabbi ammont ta' konfidenza. Però kif semmejt għalija bejn tkun quddiem u tkun wara ma tagħmel l-ebda tip ta' differenza u nagħmilhom it-tnejn bl-istess tip ta' entużjażmu. Unik qed inġol l-iskola tagħna tiegħi u ta' Kristina l-mara tiegħi, unik għadna bażikament iż-żewġ professjonijiet tagħna, il-mużika u s-sfin, u krejna post fejn nagħlmu it-tnejn li huma kif ukoll esperjenza u tru proġetti differenti dawn iż-żewġ realtajiet. Fija nagħlmu il-mużika nagħlem speċifikament il-perkussjoni u d-drums u l-pjanu, kitarra, kif ukoll Kristina ovvjament tgħallem is-sfin. Apparti li nagħlem, apparti xogħli mal-orkestra, bħalissa jgħat ukoll naħdem fuq l-opening tal-Special Olympics li ħajsir f'Mejju li ġej, bażikament jgħat id-direttur mużikali u jgħat nikkrea l-kontenut għall-opening f'dak li għandu x'jaqsam ma' mużika. Ovvjament għandna proġetti differenti kemm mal-Big Band, kif ukoll mal-orkestra, kemm proġetti edukattivi bħalma l-investigaturi tal-mużika li kien proġett li nibet is-sena l-oħra
li bażikament jara l-daw iż-żewġ titfal, żewġ esperti jesploraw realtajiet differenti tal-mużika klassika, kif ukoll proġetti differenti bil-Malti, kif inhuwa il-gost kbir tiegħi li nagħmel, kif ukoll qiegħed nagħmel programm fuq it-television il-mustaċċuni. Innamra li l-mużika Maltija naħseb għaddi l-missieri, meta konna żgħar, l-missieri kien ikanta ħafna bil-Malti d-dar, aħna jiena mill-Melli allura l-daqstant rabbejna nisimgħu ħafna l-New Quarry u l-mużika tan-New Quarry konna nafuha blamment. Però mbagħad meta kbirt ħarira l-iktar innamra tiegħi kibret ħafna iktar għaliex bdejt nesplora u nfittex records antiki nagħmilha ma' mużiċisti differenti nitkellem infittex. Nara minn fejn ġiet il-mużika Maltija u skoprejt li hemm ħafna formazzjoni. U apparti minn ħafna formazzjoni li hekk forsi aħna tal-ġenerazzjoni tiegħi ma konniex nafu biha, kienet informazzjoni interessanti ħafna. Ma forsi ma konniex napprezzawha daqshekk. Minn hemmhekk għamilt diversi proġetti bil-Malti, infatti anke jekk ikolli ċans nagħmel anke proġett edukattiv, nipprova kemm jista' jkun nagħmlu bil-Malti wkoll għalfejn le. Apparti minn hekk naturalment mbagħad għamilt tliet albums differenti bil-Malti, għamilt wieħed ftakar li kien jesplora din il-mużika popolari u ħut forsi jinqas u rranġajnihom differenti flimkien mal-Big Band Brothers, għandi Lukanda Propaganda li għamiltu flimkien ma' Chris Piteri bħala kafena, kif ukoll aħħar album li ħriġna li huwa xeda li huwa kollezzjoni ta' mużika ġdida oriġinali maħduma kollaborazzjoni ma' nies differenti, ma' artisti differenti minn ġenerazzjonijiet differenti, kemm awturi, kemm artisti, kemm kantanti, atturi. U flimkien għadna din ir-realtà u ħriġna dan il-proġett. Għandi kollezzjoni kbira ta' diski Maltin, ma nafx ngħidlek kemm għandi, għax għandi ħafna doppji wkoll u sada l-ħodu stess li kemm battixa biex imur nixtri oħra. Din il-kollezzjoni hija ovvjament parti mill-istorja tal-mużika Maltija, allura li hija qiegħda l-qalbi ħafna għaliex mhux ħadd mut, fis-sens forsi dak li forsi uħud mill-mużika mhix tajba daqs oħrajn. Però hija parti mill-istorja tagħna huma recordings importanti fl-opinjoni tiegħi għal kull min għandu għall-qalbu l-mużika b'mod speċjali l-mużika Maltija. Jiena nużhom għal diversi affarijiet, jiġifieri kemm biex nħoss nismagħhom, però kif ukoll fuq livell ta' riċerka u fuq livell li nista' noħroq u nikkrea proġetti ġodda, kemm għall-individwi li ħadu sehem fihom, kif ukoll il-kanzunetta fija nnifisha. A Day in My Life ovvjament kuljum differenti, bħal ħafna nies li jaħdmu fl-industrija tagħna. Tiegħi speċifikament naqra komplikata, fis-sens jien miż-żewġ, għandi ġiex titfal, Jack u Kate, ġiex tiklieb, tliet teqtates. Allura għandna ftit ġemm mhux ħażin, jiġifieri filgħodu nqum, irrid nagħmel ħafna tindif. Però mbagħad il-ġurnata ovvjament jiddependi minn il-ġurnata professjonali tiegħi ħanajtek, jiddependi ħafna minn xi jkun għaddej dak iż-żmien, jiġifieri jekk ikolli proġett jew qed nipproduċi xi proġett jew qed niddereġi xi proġett, naturalment il-ħinijiet tiegħi jevarjaw dejjem accordingly. Allura jekk hemm xi ħaġa li veru nixtieq, hija l-ewwel nett li jkun hemm aktar apprezzament lejl professjoni tal-artist sewwa jekk huwa mużiċist, jiġifieri ma nibqgħux nistaqsu, jiġifieri inti jekk biss tagħmel dik hija importanti ħafna, jiġifieri ħafna nies li jagħmlu dan u jagħmluh mhux jiġifieri ġust għax huma żenin jew għax għażlu triq faċli. Il-triq ta' dawn il-professjonijiet hija bħal kull triq oħra, triq li għandha bżonn ħafna studji, għandha bżonn ħafna impenn, u allura tajjeb li diġà apprezzata bl-istess mod. Ħaġa oħra żgurja li nibqgħu ninvestu ħafna iktar fl-edukazzjoni, jiġifieri jkun hemm ħafna iktar forsi anke stabilimenti anke min-naħa tal-gvernu, min-naħa tal-privat, illi jinvestu fl-edukazzjoni tal-affarijiet li huma dak li għadna nsejħulhom extracurricular. U bla dubju li konna venues fejn nistgħu nagħmlu l-performances tagħna, jiġifieri hija problema kbira li anke aħna bħala Multa Filarmonika Orkestra m'għandniex venju fejn nistgħu nagħmlu xogħol sinfoniku kif suppost. Huwa fatt illi biex jittella eventi u produzzjoni hemm ħafna burokrasija u hemm ħafna limitazzjonijiet li sfortunatament ma jgħinux u jisru ħafna flus. Ġifieri hija minn kwistjoni ta' permessi, hija minn kwistjoni ta' ġifieri limitazzjonijiet, ġifieri wieħed mit-teatru prinċipali ta' Malta ma tistax tagħmel is-sound check f'sert ħin għax tkun titellef lill-Parlament, tkun titellef lir-residenti, kulħadd għandu raġunijiet tiegħu u nifhmuhom. Però forsi wasal iż-żmien ukoll li parti mill-direzzjoni lejl-kultura tkun ukoll li naraw daw id-diffikultajiet
ovvjament indirizzahom b'tali mod illi veru nġibu rispett lil kull min qegħdin inkunu lu ta' intob biex nagħmlu l-produzzjonijiet tagħna, però fl-istess ħin li tajn li jsiru produzzjonijiet ta' livell tajjeb b'inqas forsi diffikultajiet. Kif ukoll nagħti pariri lil nifsi meta qatni nibda hija illi kull ma nagħmel nieħu gost nagħmlu irrelevanti mill-kuntest u minn dak li tixtieq l-udjenza. Ġifieri kieku jkolli nħares lura u ngħid tara, forsi dik nagħmilha differenza hija li ma nipprova nimpressjona lil ħadd. Jiġifieri, ovvjament il-mużika u l-arti għandhom realtajiet differenti. Però naħseb l-iktar ħaġa li kultant qegħdin nonqsu minnha hija li verament nieħdu pjaċir nagħmlu dak li nagħmlu għala għax is-soċjetà tippretendi li inti tkun number one hit fir-radio. Is-soċjetà tippretendi li ma tagħmilx dak it-tip ta' xogħol. Mużikalment u artistikament qed ngħid, jiena għandi fema differenti, ġifieri dimenti li inti tagħmlu bl-aħjar mod li tista' tagħmlu, jista' jkun tkun qed iddoq f'setup illi forsi in-nies iħarsu l-isfel leh u tista' tkun qed iddoq f'lola inti talija u fil-pajjiż m'għandha tagħmel l-ebda tip ta' differenza, dimenti li tkun taf x'qed tagħmel u dimenti li tkun qed tieħu gost tagħmilha.